Fl-aħħar ta' Diċembru tal-2021 il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità kellha reġistrati magħha kważi 21,400 persuna b'diżabilità, żieda ta' kważi 1,700 fuq is-sena ta' qabel. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u mill-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Paġgazan waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppreżentat ir-rapport annwali tal-Kummissjoni għas-sena 2021. F'din il-konferenza ġie spjegat kif mit-total ta' persuni b'diżabilità reġistrati fl-2021 jirriżulta li ftit aktar minn 17,000 għandhom diżabilità fiżika fil-waqt li kważi 3,700 għandhom diżabilità intellettwali. Ġie rrapportat li kważi 2,800 persuna ġie rrapportat li għandhom diżabilità psikoloġika, aktar minn 1,600 għandhom diżabilità ta' smigħ u aktar minn 1,600 kellhom diżabilità relatata mal-vista. Intqal ukoll kif fl-2021 infetħu 422 każ mal-Kummissjoni u minn dawn ingħalqu 174 każ, jiġifieri 41.2%. In-numru ta' każijiet miftuħa fl-2021 huwa ta' 24% inqas meta mqabbel mas-sena 2019 propju qabel il-pandemija COVID-19. Il-każijiet kollha li kienu miftuħa mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u li kellhom x'jaqsmu mas-settur tas-saħħa ġew solvuti kollha fil-waqt li mill-każijiet li kienu miftuħa dwar l-akkomodazzjoni ingħalqu 82.4%. Il-Kummissarju Paġgazan spjegat ukoll li matul is-sena l-oħra il-Kummissjoni organizzat total ta' 106 sessjonijiet ta' taħriġ intitolati Disability Equality Training. Dan it-taħriġ ingħata lill-aktar minn 1,750 persuna, jiġifieri żieda ta' aktar minn 700 ruħ meta mqabbel mas-sena 2020. Sar taħriġ ma' diversi stakeholders, mhux biss persuni b'disabilità, ma il-qatna 1,700 persuna illi huma parti mill-komplement tas-soċjetà. Għalhekk qed inqajmu aktar kuxjenza biex ikollna soċjetà inklusiva. Min-naħa tagħha l-Ministru responsabbli mill-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli irrimarkat li l-2021 kienet sena ta' riformi għas-settur tad-diżabilità u kif ukoll għall-Kummissjoni. Fost l-oħrajn beda l-proċess biex isir it-trasferiment tal-Blue Badges mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità għall-Aġenzija Support. Dan il-proċess daħal fis-seħħ fl-ewwel ta' Marzu ta' din is-sena. Il-Ministru akkonkludiet li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jagħti l-għodda neċessarja lil persuni b'diżabilità kif ukoll lill-entitajiet li jaħdmu qatih għal dawn il-persuni. Malta qiegħda tkun il-wiċċ tal-inklużjoni u din qed narawha bil-fatti bil-ħidma tal-Gvern kif ukoll mill-entitajiet konċernati li ta' kuljum jaħdmu fis-settur tad-diżabilità. Illum kien spjegat kif il-ħidma tal-2021 komplet taħdem f'din id-direzzjoni u l-rol tas-CRPD li jkun ta' spalla mhux biss għall-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom, imma wkoll ir-rol importanti fejn għandu x'jaqsam il-messaġġ favur l-inklużjoni li huwa obbligu ta' kull ċittadin f'pajjiżna wkoll.